Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Id-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei ġie mitlub jessendi xi servizzi għaċ-Ċentru tas-Saħħa Reġjonali f'Raħal Ġdid biex ġela darba jitlesta x-xogħol fuqu u jibda jilqa' l-pazjenti ikollu Dipartiment tal-Emerġenza wkoll. Dan mhux biss itaffi l-pressjoni minn fuq id-Dipartiment Prinċipali f'Mater Dei, imma jaqdu wkoll il-pazjenti b'aktar effiċjenza u kumdità eqreb ta' fejn jgħixu. Fil-parti tal-binja li se tkun qed tintuża bħala emerġenza, iċ-Chairperson tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei Patrick Farrugia spjega kif ġala darba jitlesta dan il-proġett se jkun hemm ir-riżorsi meħtieġa f'Raħal Ġdid biex jiġu assessjati każijiet ta' emerġenza li jkollhom bżonn kura aktar urġenti. Il-proċess involut kien diskussjonijiet u ippjanar bejn il-kliniċi ta' Pawla Hub u l-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll Mater Dei biex inżidu servizzi u riżorsi umani fil-Pawla Hub biex ikunu jistgħu jindirizzaw każijiet ta' emerġenza lilin minn Mater Dei. Dawn id-dettalji nataw fi żjara fuq il-land tax-xogħol mid-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearne. Fuq barra tal-binja it-tabib ewlieni tal-Gvern Walter Busuttil spjega kif il-Pawla Hub se jilqa' taħt saqaf wieħed aktar minn 25 servizz mediku, fosthom anki operazzjonijiet u interventi kirurġiċi minuri. L-iskop prinċipali huwa li l-pazjenti ġejjin minn naħa t'isfel ta' Malta jingħataw servizzi mediċi b'aktar effiċjenza, mhux biss fejn tidħol il-kura primarja imma f'ċertu każijiet anki servizzi li issa jingħataw biss fl-Isptar Mater Dei. Il-vantaġġ li tinbena binja ġdida hija li s-servizzi jkunu magħmulin b'mod li jkunu jaqblu ma' dak li jkun rikjest mill-kliniku. Ġifri aħna jekk kellna bżonn theater ikun ippjanat u magħmul f'post allokat għalih, jekk kellna bżonn X-ray machine ħajkonna post allokat għalih. Apparti daw it-theater, l-X-rays, echo machine, ħajkonna wkoll sistema fejn aħna ħajkonna emerġenza ukoll ġo dan il-unit fejn aħna nkunu nistgħu naraw il-pazjenti li ġejjin minn din l-erja. Din il-binja li se tissemma tabib Ċensu Mowran hija mifruxa fuq 40 tomna ta' art u x-xogħlijiet fuqha qed isiru b'investiment ta' 40 miljun euro.